Hello, nilqakom lura t-tieni parti tal-isfida tal-Bebras Inner Tubes. F'dan il-video ser insolvu l-isfida tal-ewwel parti billi niskopru n-numru ta' drabi li t-tires tal-ilma imxew il-qoddim fil-linja tal-Lazy River. Jekk għadkom ma rajtux l-ewwel parti, waqfu l-video hawn u morru lura sabiex taraw l-ispjegazzjoni sħiħa qabel tkomplu. Issejja nsolvuha flimkien. Il-metodu li nħobb nużajjin huwa li nimxi pass pass u nieħu ħsieb li nżomm nota sew ta' kollox. Ejja nħarsu lej ir-ringiela tat-tires kif inhi fil-bidu. Ftakru, it-tires ħadwhom f'din l-ordni: B, G, E, D, G. Ejja naraw x'jiġri meta t-tires jittieħdu wieħed wieħed waqt li nżommu nota ta' kull pass il qudiem li jagħmel tajer. L-ewwel inneħħu t-tajer B. Allura it-tires kollha wara B jimxu l qudiem. Peress li warajh hemm 6 tires oħra, b'kollox għandna 6 passi. Wara irridu nneħħu tajer G. Din id-darba il-G biss hemm bżonn li jimxi l qudiem, allura dak huwa pass wieħed. Issa inneħħu t-tajer E. U hekk jiċċaqalqu tires F u G. Dawk huma żewġ passi. Għadkom miegħi? Kważi wasalna. Issa inneħħu D. F u G jerġgħu jiċċaqalqu li huma żewġ passi oħra. U fl-aħħar inneħħu it-tajer G. Peress li m'hemmx tires warajh, xejn ma jiċċaqlaq, allura dak ifisser li d-darba m'hemm xejn passi. Issejja nżidu l-passi kollha li nnotajna flimkien. Iridu nżidu 6, 1, 2 u 2 li b'kollox jagħmlu 11. Allura it-tweġiba korretta hija 11. Tajtu għajjew, kienet daqsxejn trikijux. Jekk żbaljajtu taqtawx qalbkom ta' erġgħu duru l-passi tagħkom u pruvaw sibu l-post fejn sar l-iżball. U erġgħu komplu minn hemm. Din hija tip ta' sfida li veru trid toqgħod attent f'kull pass li tagħmel. Tfakkarni ħafna bħal meta nkun qed nibni xi ħaġa bil-Lego. Jekk naqbes xi istruzzjoni, ikolli nżarma l-aħħar ftit biċċiet għax inkella ma tiġinix tajba. Imma jekk nara li nsegwi l-passi kollha sew, fl-aħħar il-biċċa toħroġ kif suppost. Jekk ħadtu gost issolvu din l-isfida, tistgħu ssibu ħafna aktar bħala fuq il-YouTube channel tagħna. Grazzi tal-li solvejtu din l-isfida miegħi, narakom fl-isfida li jmiss.